Il-lejla tajba. U nilqawkom hawnhekk fuq il-bejt ta' The Malta Barbecue League. Mana għanna daw it-trolleys bl-ingredjenti misterjużi. X'qed tagħmel? Parkjom. Bid-dawra. Ejwa, minna ftit ieħor ġejjin il-parteċipanti tagħna, t-timijiet li baqa'. 4 timijiet. 4 timot oħra llum u daw li se jagħmlu jiftħu l-ingredjenti dak il-ħin u għandhom sija ċans biex jimpressjonaw lill-ġurija tagħna. U tajb li ngħidu li kull ġurat Cricket bl-Ingliż. għażel l-ingredient partikolari tiegħu illi hawn hawnhekk f'daw il-carriers. Allura importanti illi timpressjonawhom. Dak kulħadd ifittex tiegħu Ekku. kif jgħidu. Issa, mbagħad se jiġri wieħed mit-timijiet se jħallina llum biex imbagħad id-darba li jmiss tibda terġa' tikkomplika iktar u iktar il-logħba. Sa ma fl-aħħar ikollna r-rebbieħ illi se jieħu miegħu din il-ġmiel ta' medalja. U barra l-medalja u l-onur ta' The Malta Barbecue League ħajħu wkoll 5,000 euro cash. X'nagħmlu nlaqqawhomkom dawn huma t-timijiet tal-lum. U dawn huma t-timijiet li ħajkompetu kontra xulxin illum. Ejwa, ibsa, berba Ibsa. timijiet full tipo daw it-timijiet li għaddew mill-ewwel arbiel. Issa llum ħankunu qed naraw min ħajkun qed jgħaddi għall-limis. Tajjeb. Ejwa, biex naġġornawkom bħala Nazzjonijiet Uniti, tajjeb. Mela għandna Malta u Libja, tajjeb. Malta puri. Malta puri, Malta puri puri, u mbagħad remind me, Venezuela, both of you. Yes, all right. Tajjeb, mela, x'namlu mmorru għax-xef? Morra wix-xef li ħajkollu biċċa xogħol diffiċli ħafna sabiex jiġġudika u jigwida wkoll imma lil daw in-nies. Ħanaraw. U għanniħor mix-xeffijiet illi kienu maħna s-sena l-għaddit. Ejja. It-tini staġun darba fuq il-bejt. Vera, ara, wara l-istaġun ta' sena l-oħra, jienet nistenna livell oli. Bħala setup naħseb. Tajjeb, ġiviri. Bħala setup.
Le, għala t-daw xwija jilaw li kell ġejt nara, u il-setup tijak. Il-setup sabiħ, bro. Tazzambit, bajda, ħamra. Fimni, kiku marmajċ il-barra xejn, naħseb jena. Jena naħseb inti naqtek tal-abjad. Disħana, tinżel tajjeb. Jinsibu X-ray ħajju laħma. Bżon li nasba support. Inti abjad? Jena abjad ħamuru kollu. Isma, dis-sena, kif kienet għalik, x'imbidel f'ħajtek? Għax inti dejjem xi ħaġa ġdida. Mela, inti nbidel sew, u Imbidel sew. Filli kont nimmanuvra kċejjen industrijali kbar issa qed nimmanuvra kċejjen li qed inwellidhom żgħar. Ġifieri. Ejja. Ekku. Meta tgħid twellidhom. Inti qed tagħmel il-gourmet food illum il-ġurnata. Eżatti. Anzi, jien qed naħloq sistema ta' DIY għalik id-dar. Femmi nara di għax di. Tin eżempju Eżempju għan itħajjar jena. Għan femmek di. Minna għahna nġom nitla, nipruvaw nifmu għalda. Eżempju, inti ġi li mortan ċaħat tal-amara li tixtri l-amara bitċiet u tagħmel banketta tal-ħik. Mastru laxxa ma jagħmilix eżempju. Daqqas jien ma għamilha ma nżomm. Eżempju tixtriha bitċiet taqgħadha. L-istess jiret nagħmel blikel. Tipo ravjul, eżempju. Eżempju, ravjul, però inti kissos li mur miegħu. Imma nagħmlu hekk faċli kemm iddewbu joħroġ it-tomiet eżempju. Ejju, qed tara ġajna tżekkajnija għax illum dak li jridu jagħmlu, ġifieri daw għandhom 3 ingredienti u b'xi mod irid jaqduhom flimkien. Kif tikkombinu? Ġifieri. Kif tlieta biss kull m'għandhom? Tlieta li huma essenzjali mbagħad għandhom l-aċċess għall-pantry Isma' nagħmlu saħħa saħħa u jalla jkollna programm tajjeb, programm diffiċli imma tajjeb. Nibdew? Nibdew. Tlaqna. Jiena żilt iż-żejt bil-garlic. Jiena mort għat-salset Awċi, mhux Malti, Mawċi. Jiena għażilt l-oat milk li huwa alternattiv għal ħalib tal-baqra huwa magħmul mill-ilma ġej mill-muntanja u oats. Xetta. Xara, ġabad li naqra, teħġans. Hekk jagħmlu. Ejja, ma dik il-pilot flame. Ara, qabbad intix. Ma xejn. Tlieta? Prova jien. 2, 1, tlana! Xej ma nħu pjaċir bik jena ta' tita tal-Willy. Jena l-Willy. Jiena l-Willy. Xanna Will. All right. Mela, kif rajtu l-ingredienti? Right, komplikat. All right. Doable kif jgħidu. Doable, yes. X'l-iktar ħaġa li fixklitek? Nasib il-Nature Oak drink. Il-load drink. Load drink, eżatt. U kif ħad tkun qed tuża? Ma l-potato, għanamlu patata fil-barbecue, pala max. Instead of flok il-ħalib, ħanużaw lilu. Pjan għandek. Pjan għanna. Għaddejn, għandi l-assistant għaddej. Sur assistent. X'għandna, x'għamlu? Tina l-bigger picture. ħanimlew naqra il-chicken breast, ħanimlew bil-sausage u ħanamlula l-max taħt il-patata max, ħanamlu l-naqas u s-sukor. U żejt naħseb mhux Ija, mela ħannużaw fuq. Żejt qed tużaw. Mela More or less kullum kien, xek. Kważi f'kollu xeħ. Jifieri is-sausage, chicken breast, id-drink mal-patata u żejt qed naħdmu bih. Naħdmu f'3 ingredienti, żejt ukoll. Jifieri f'qajtuhom l-ingredienti. Yes, issa. Issa naraw it-tuhom. ħajġennuni datni, jisma, intom żgur tim. Mela. Għaxina l-arak tibatu jġib u intaw. Eżatt. Għalek. Ħafif minni. Isma, l-ewwel rajtek tagħmel xi ħaġa, mela, ovvjament it-salzett ma tafx fih.
Infatti griljajtu u żajtu kol il-garlic oil ħax f'sintendi fl-aħħar mill-aħħar il-garlic oil jintuża u żajt lilu biex naraw it-toma tal-garlic oil kif ħajmur ma' Inti qbad salzet biċċa żgħira biex niftieha. U Eżatt. provajta biex Sajjarija. tara. U riżultat x'kien? li t-salzetta huwa naqra ħelu. Nara ħellu. Taljan xoktax. Salzet taljan, mux salzettek. mux Malti, mux Le nista nassigurak li Malti u jisir awċi propjament u staħlita ssir Malta, ġifiri ma qtajċ semmek, alright? Issa, xinu l-pjan, nis, kif ħaddaħluhom? Nibdow iż-żejb ma ħsibx għandkom problema. Laqqas xejn. Naħseb il-ġurija kienet vera alright hawnhekk. Issa da jena. Da kif ħandaħlu? Laqqas xejn ħanamlu sos bil-mushrooms. Ija. U ġajet nibdew nimmarinawh u ħanispiċċawh bil-bloat milk. Sewa. U t-tielet ingredient ovvjament huwa salzett illi Eżatt, dak li ħajkun jiet- spjegajt li. ħajkun jett minz għamilniħ taħlita ma ħanamluħ stuffed chicken. Tajjeb, jena balsamik ġibtu? Ibatu għaxa ħagġa jek, ibatu għaxa ħagġa. Ibatu għaxa ħagġa. Ejja, jena mullekx. Tew. Mo ġibtu, mo, itla, mo, tew, kalli, mo. Bomba. Jezibet. No. Yes. Yes, good. Wejja. Yes, eja. So, what's the plan? Is Is it tough? It's better he explain. Good, all right. But what are you doing? No, I made now one vegetal. You're cutting very fine vegetables. No fine. Nearly fine. Exactly. So, Mela. Yes. Mela. What is the plan? Raul. Today we're gonna make like paella. All right. We're gonna use sushi rice. Paella. Paella. We're gonna make the rice with the chorizos, All right. the sushis, vegetables, and we're gonna make veggie stock. And we'll see how. And the ingredients you will use We're gonna use the garlic, All right. And the we can garlic smell oil, it. the garlic oil, the milk. All right. We're gonna use it for make alioli All right. to infusion with the. We're gonna make All right. alioli and the sausages to make the rice. Good. Thank Good you. plan. Thank you. We'll see in a bit. Like in half an hour. All right. Good luck. Buena suerte. ċinu dak? Mela, di polenta. Ah, Ma naqa stil differenti minn tas-soltu. Samħawra b'xaħġa, diġa. Ejbi. Eh. Naqa black pepper sauce. Ħamur naqa fuq stil li taljana ħana. ħanamlu open burgers. Sewa. Mela biex nużaw il-garlic oil ma fejn spiċċa. Garlic oil ngħidlek għandax id-daħna li ġejja minn hawn. Mela nużaw il-garlic oil biex nigirjaw il-ħobża, naqna garlic oil biex nagħtu toma wkoll il-bans u fl-aħħar ukoll nifinixxjaw naqa garlic oil. Sewa. Naqa parmeġġan. ħanamlu l-polenta u t-salzet fuqha. Naqa grilled veg, dak il-pjan. U dan huwa it-salzet jew Le, dak inkella salzett, dak dan il-burgers. dak huma laħam. Dak laħam laħam. Għax kienu minn ħarġu minn hemm. U inti għaddej xetta għamel, tigrilja ħaxix u xek. Kollox ikkolorit. Il-ħalib, fej, kif ħajidħol il-ħalib? Hemm ġewjet? Ma jidirx. Għadu ma jidirx immemmija. Użajna lilu bħala bażi Ok. u flavor jajni. U kif kienet ir-reazzjoni xinsibtu pakket ħalib tal-oats? Tal-oats? ħazditna naħseb. Naħseb l-iktar challenge. L-iktar challenge. Nimmaġina. Ftit użajtu, ġviri. Naħseb ftit nisu daw u għol tajjeb. Ma efimni, l-ewwel darba l-koll. It's a challenge eżatt. Eżatt. Tajjeb, ħallikom fil-paċi u slim.
Issa għaddit għajt il-verita, għajt tiftakru s-sajf kollu l-koktail tijaj. Impressjonani u ħanejlek provajt nimitaħ s-sena sħiħa u ma rnexxilix. Jiena li meraviljani li l-kulur li konna fidejna rar jaqbel mal-kulur li naraw. Dak l-arja tal-marsa. Naħseb. Pollin nejdlek. Il-pollin. Naraw kif sar. Enidu li huwa cocktail spontanju tijak. Verżjoni da fiħ tequila. Fiħ tequila. U l-arinċ. U s-silġ u xie affarijiet. Araw kif għamiltu. Xef, dortilna dawra mal-nies rajt jiġri jek mill-bot u rajt il-pantry. Li għara. L-ingredienti kellhom biex jaħdmu. U rajtom l-ingredienti għandek Ingredienti rajtom. għandek il-garlic oil, għandek il-oat milk u għandek il-salsiċċuna. Salsiċċuna ġeja minn għawdex dik, tajja. Salsetta u Ma nistax nifhemx fiha taħlita fil-fatt. Le, ikun, isma' li. Normalment taraw salsett irqiq jgħidu li huwa salsett Siċiljan. Imma mhux bil-fors li t-taħlita Siċiljan, għaliex dak skont it-tip ta' salsett li tuż inti għandek jew ikun eħxen jew ikun irqiq. Tiddegrada diskursati fuq it-salsett naqtawa. Għax anka jenna. Inti, ma rridx intimidaw. kieku kont inti hemm flokom x'kont tagħmel dawk l-affarijiet. U b'dik il-pantry. Ara. Mhux ċejta, dat it-taħsibek. Ħanejlek naħseb li jien kieku kont inħawad xi ftit ħut, law nisa rajt ħafna ħut. U ħadd ma użhom il-ħut. Uħut ma użaħat, ġifieri li dejqet naqra rajt li qed jużaw eżempju chopping board tal-ħut u l-ħut ma użawx. Meta inti għandek kont taf li waħda mill-iktar liġijiet ta' ċina importanti qabel taffeċ fiha. Tajjeb. Il-kuluri. Mem kuluri. Dis-sena għamilna kollox kuluri. Ma meta tkun qed tuża, jkun qed jużaw joqgħdu attenti li qed jużaw chopping board it-tajba, ħalli inti tkun safe. Pa meta jidħol construction site tilbes il-helmet, taf li inti safe. Mela meta tissajjar tara li tuża l-affarijiet li huma safe għal minn ħajjik għax inti qed taħdem għal ħaddieħor. Imma kieku x'kont issajjar ġef dak il-kruk. Jiena kieku kont nagħmel iktar minn platt wieħed naħseb. Eżempju rajt it-ton sabiħ kont nagħmel xi tip ta' krudo biex jibdew. Tajjeb jew nkella forsi rajt il-ħobs, eżempju, ngħidu nibdew b'xi kruda bil-ħobs, nistgħu nużaw eżempju loat milk sejnu nużaw ħanki bħala marinade. Tara x'għandek spices u timarina bih. Kollox. Għal-volja, toqgħod attent mbagħad ma jmurx ikollok xi ħadd siljek. Jiġifieri, eżempju ħalib għandek fejn tilab, tgħid tisma' ħannifita il-ħalib li fih il-lactose u nuża ħalib li fih il-ħaxix, però mbagħad jekk tidħol flows attent għal min huwa forsi tajt kemm fi ħsieb u. Tibda mill-bażi. Inti dejjem tibda mill-bażi biex mbagħad toħloq xi ħaġa. Iżda mbagħad għandek kellek ħafna laħmijiet. Laħmijiet kien hemm minn kollox. Jiena nħobb li waħda mill-iswa affarijiet meta jkollok inisi l-iktar ma jkollok varjetà fuq il-mejda, iktar inisi jgħidu pjaċir. Tajjeb ġifieri l-importanti li jkun ftit u tajjeb naqra minn dak, naqra minn dak, naqra minn dak u ħallatija festa tal-ikel. Kondizzjoni ħarda din is-sena xef li kulħadd għandhom platt wieħed u l-istess platt. Ma jistgħux jaqbdu jażlu. Ġifieri jridu jservu kollha f'dak il-platt l-istess daqs ta' platt. Li dik toħloqlok platt wieħed. Fil-platt wieħed tagħmel kollox. Imma kont imur għall-istir tiegħek u nagħmel ishom massaġġini żgħar ukoll tista'. Even kieku toqgħod kif taħal il-ħut Malla mux kull tip ta' ħut. Il-barbecue dawk l-ingredienti. Għax lebda web ma jmur, insomma, salset imur diret fuq. Għal-kem sissa ma rajt il-ħat li qed jużat salset bħala salset li l-aħħar tim naħseb. L-aħħar l-underdogs qed jużaw bħala salset. Eżempju rajthom xi minnhom qed juża il-ħalib mal-polenta. Li huwa inizjattiva tajba interessanti. Rajt ħadd ieħor li qed jagħmel xi pajella li tinżel tajjeb ukoll. Ma l-oat milk ma nafx kif ħajjużaw eżatti. L-oat milk ħajdaħluh fl-aljolju qalu. Ok, ħajamluh bħala dip, alright tajjeb. Hemm żewġ idejat.
mux ħażin. Issa, inti għarfu jkollok l-ideja ta' tħobb surfing, Google. Jena ngħid inħobb il-skydiving. Realistikament, idejat li joġbuk tlieta għax il-wieħed ħatkun qed. Għan impalaw il-barra. Immenti, sanaraw xef, mela x'namlu monodrom dawra? Jina li l-investiga sew fid-dettall għax falma qed tifhem għadni qed naraħ vagi x-xogħol, irid nidħol iktar fid-dettall. L-iktar jekk da sekra fitfaħ pure. Għandek blender? Saqs il-Nancy. Chef, dan huwa l-ewwel team, kompost minn Khaled u l-Willijaw, u l-arqan li ħor jisu ma jiġri xejn qatt. Jiena t-nejterhom jitħabtu biex ngħidlek. Ejja. Mela, xi preparajtulna? Għanna stuffed chicken, għaddejaw kemm nifinixjaw mbagħad full barbecue. Għanna l-patata għaddejja. Ħaniġihdek. Ġifieri hawnhekk kien imessew. Mela tiġi qed issajru totalment fuq it-taġel. Mbagħad nifinixjaw. Mbagħad tkomplu hemmhekk. Ajfa. Għanna naqa sos għaddej bil-red wine production. Għanna l-patata għaddejja wkoll. Int Khaled x'qed tagħmel? Mela li jena issa nistanna l-patata biex nablu għana għajmax. Nżidu l-għana ingredienti. Naqa butir, naqa għallek u naqa parmeġana. Għax il-ħsib hija li l-patata tiġi ċattisfel. Tiġi jisa bħala bawl għas-sos. Tajjeb. Nil, xed jinkwedak. Narak. Mela, li, kieku naħdem maqlub jien is-sos fuq hemmhekk u tiġi ġa hemm ġew. Issa nerġa' issa ndawru kollox. Ma kif waqqani għaċċa qudiem ix-xef. Għaxin il-Willy propja. Ta' rasu jagħmel. Ta' rasu. Ta' rasu. Ħaħallukom taħdmu. Le, ma bidejkom isma' jiblaħ mill-aħħar ir-riżultat finali. Mux kif tasal. Il-fenek u l-fekruna ta' fal-istoria. Eħa najdilek, ma darba Xef, nkun għanaz dajħob impressjona. Rajtu jena jgħatem Kem ġili għamil ta' taħdem zewċ skieken, xef? Zewċ skieken le, għalix mux kem għandek skieken, mux kem għandek dak kien xiru kien jaħdem. Kem taġġa skina wahda. Mela, Ruben, xed tamlonna? Mela, mlejna il-breast, chicken breast, bil-talzet, li tawn għawċi, mux taljan. Għawċi. Ok. Umbat għamilna il-ħalib ħanużaw fl-axħar, sajjarna dejjem bil-garlic oil, sawa. Dik ġifiri. U ħaniġi ħdejk, Ramses, għawnek xa tisir? Mela, għawnek għet namlu mushroom sauce, naqa differenti. ċandu differenti? L-lum timur iktar fuq stil naqa taljan, allura timur għet il-balsamic vinegar. U marħan nispiċċaħ pero bloatmeal. U għan fuq xanna t-salzet u xek, il-nifsu għu tajtu mustarda, nara sewda. Sorry? Xfieħ mustarda? Le. Xfieħ dak il-frak? Tew. Finely chopped. Garlic dak? Garlic. U għan fuq xandek? Fuq il-barbecue. Di il-spring onion ndawra fil-guanciale. All right. U l-Italian sausage. Italian sausage. Il-gawzo. Il-gawzo. Il-Italian. Ħanejna, xef. Xtaħseb? Le, jena, għawnek ed nara ħafna frak, ma nafx kif u għatew, mek u għatew, naħseb lajkun daqxej għawi. Tistatuna biex induqoħ? Dried jew fresh? U sajt? Dried. Dried. Inti fil-opinjoni tijak hemm wisq. Qed nara ħafna fajnej. Tina biex nieklu. Duqna għara. Nispera mux tew. Rajċe. Le. Il-vina t-nara tħottot. Il-tew ma edha jem. Il-tew ma edha jem. Pero, nxerta mux taqsek li imma tibqa t-persisti. Naf der tejs ħadib għalek t-persisti. Ġifiri, ek għandek dejt wara insieħda li kem. Le, idealment, irriċa ħaġa li tifgaw. Tipo, ejno, xef. Irriċa ħaġa, issa, jew forsi jem xie ġobo, xie gorgonzola li tifga. Ġibdi keħe. Mux il-gorgonzola. Da sekk, tajnom xiktar xef, da sekk, għaxi tumaċ, sejja, Naħseb wasanna fil-ħin eżatt. Raul,
I came at the right time. What are you up to there? Today we're gonna make like paella with the salsas, the chorizo, with vegetables. We're gonna finish with alioli, and we're gonna make bread, garlic bread with parsley to accompany, because people like to a lot of bread. Do you have paella in Venezuela as well? Do you do it? We make rice. You It's make halal rice. infusion from Spain. We So- make different rice with all ingredients, with rabbit, with fish, with seafood. Okay. We can Okay. play with the Mela, sa tant, Neil, good luck, eh? You know how many years in prison if he dies? No? No. Very famous, eh? Actually, it's quite good. Good. Okay, but what I'm sure. gonna comment on is the paella. The sausage. No, it's not cooked as yet. So no, needs more time. So Yes. the sausage, I see that you grilled it on the barbecue, right? Yes. Ideally, if you do a paella, I would rather take advantage of the sausage fat Yes. and cook the rice in the sausage fat to gain the taste from the sausage. So I would have preferred to have the sausage sauteed in the pan, Yes. then removed. Okay. You leave the fat in there, and then you serve the paella in the sausage fat. So you get the taste Like from the this, sausage. I first made the sofrito. After I cook the chorizos, and I put here only to. Okay, so you colored it. No, I had to make color, but it's ready all the fat here. That's good. That's good. Obdik. Okay, I will. Mela, I will say- għal-min ma jifimx bil-Inglis. Da, il-xef suġġerixxa l-ewwel isir it-salzett u xek. L-ewwel Tajjeb, aħjar jissajjer biex it-taġġel jerħi- fit-taġġel biex jerħi it-taġġel biex inti meta Alright. tagħmel risotto. Tajjeb Ah. issajru fix-xaħmijiet tat-salzett. Tara. Ħalli inti jassorbi it-toma tat-salzett, ankella jiġi estranju għar-risotto. Tajjeb. Imma isu jaf xinu jagħmel. Imma l-għamil hekk, okej. Ups, bdejna Ħanabduh l-aljoli. fil-każ inkwetax. jekk Bdejna m'għandix hekk. l-aljoli. Good luck. Ian, Ija, il-pjan, hops, polenta polenta, grilled veg, u għat isir issa, u l-burgers. u għandak is-salsicċa, is-sausage, il-salsett, insomma, bil-Malti, li għatemmek. Un badak xamiltu. Mela, għajdu Rodrik. Tlana rod, għajdilna. Għamilna ċakrol, All right. għamilna ċakrol għattendawr u ġifiri burger, insomma. Ma kellix pressa, ma Polpetta. l-bedeja. Polpetta. Zitlu naqa spices, naqa bżar melħ, daqxej soy sos u koll biex ikollu dik naqra kekjatura zaħira. Dawk ta' ġifiri. Chef, xaddu? Fuq il-flat grill. Issa, x'inhu l-ħobs il-polenta u daw? Mela, l-ideja li nservu speċ ta' open sandwich jisu naqas il-Taljan. L-ideja kien hemm oriġinat. Għanna l-ħobs għandu naqas żejt tal-garlic, beħsibna wkoll fl-aħħar aktar garlic, biex personalment jogħġobni. Dak kan it-toast jawh, ħajkonna l-burgers fuqhom, naqa ta' dam, naqa parmiġġan, naqa pajna speċ ta' tipo naqa open sandwich Taljan. Għanna l-polenta tkun grouped. Għanna duq il-polenta. Ejja, naqa spicy. Right. Naqa mhux ħażin spicy naħsebux. Fija. Ħanidem. Daw affarijiet li jiġru meta kont tipprova xi ħaġa ġdida, ma kif iddur magħhom. Jien intema spicy. Però qudiemet nara l-ħobs u taf li l-ħobs jifgaw il-spiciness. Jien kieku nieħu vantaġġ u noħroq xi ħaġa differenti. Naqbad il-ħobs u nagħmel eżempju intih skorċa u bħalma tera ta' Chinese eżempju daw il-ħobs li kunu bil. Shrimp toast eżempju? Eżatti, bi shrimps. Namlu bil-polenta u nsejru fuq il-barbecue. U toħloq panina bil-polenta u li taħbili dik. Biex niddelju tjattoma. Eżatt. Għaxna spicy. Laħam. Ro, għandek xi ħaġa chef? Nawella uġbin. Niqsam ix-xaħam din. Kif tinduna chef? Għax ma tkun daqxej jibsa. Bħala toma tajba, issa jew kalla titxaħam jew sajjarni ħafna u nixxifnija. Jista' jkun nixxifnija għaliex it-tomit ħarġu ħafna b'saħħithom issa. Jien titfajt ammont ta' spices fuq kilo.
Hemm turning back minn fuq dil-biċċa tax-xogħol? Xi sos li jkun daqsxejn iktar soft, jekk nużaw xi sos bejsa majonez li l-istess jista' jgħinek li t-toma itaffijielek. Meta toħol ħadd Daqshekk tissodifja. xef. Ejnijhom Għanniju biżejjed. biżejjed? U jiena biex nagħlaq għanduqa. Baqalkom 30 minuta. 30 minuta. Għaddilkom nofs il-ħin. Xef, dortom, tajtom il-pariri tijak, taf xie tisajru, għandek favoriti mill-erba kċer l-għanna. Ħanilek, naħseb li fil-verità edin vera jmorru differenti minn xulxin fis-sil ta' tissir tagħhom. Veri għandna min ħajmur fuq il-ross. Fimni, issa il-ross sejli il-ross. Pero jiena jekk nieħu plat ross tajjeb għalija jiswa daqs li tjeb laħam. U msajr fuq il-barbecue. Hemm tnejn li huma qed jimorru fuq l-istess sil tiġi xmimli, u hemm oħrajn li għadhom irridu jaqdu kollox u alla volja kellhom idea tajbin, però sibtilhom daqsxejn tomi daqsxejn aċċessivi. Issa tajthom il-pariri tiegħi naraw fejn ħajaslu. Issa dik jien nistaqsik, minn ma jobdix il-parir ta' xef xi jrilu? Le, ismani, jiena il-parir tiegħi il-platt mhuwiex tiegħi, platt huwa tagħhom. Tajjeb jiġifieri kif ħajjippreżentaw. Kapaċi joħorġu b'xi ħaġa li jiena ma ħsibtix dak il-ħin u jimpressjonawni għaliex le. Diet it-talaq kemm hu sabiħ li kellu. Kemm hu sabiħ li Arti, arti. Għoni fuqat. Ejja naraw l-aħħar ftit minuti ta' dil-kompetizzjoni. Ekku. il minuta sabiex tim minnhom jaqafaw. Min ħajkun? Ashra, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Il-loba. U sajru. Stop cooking. ċabċipa lilkom infuskom. U minaw jena ħanaħrab għalfejn il-ġurija. L-lum dawn huma il-membri tal-ġurija. U din hija l-ġurija l-għanna l-lejla maħna. Demaris hija blogger u persuna li tħobb l-ikel u temmen li l-bilanċ huwa importanti f'kollox. Krea blog li jismu Life of Mom D fej taqsam l-esperjenzi tagħha fuq l-ikel u s-servizzi fir-restoranti man nies madwar id-dinja kollha. Issostni li l-ikel huwa mezz tajjeb biex tiltaqa' man nies kif ukoll huwa wieħed mill-affarijiet sbieħ li toffri l-ħajja. Il-kċina favorita tagħha bħalissa hija dik Tajlandiża, però platt spagetti vongole jinżil l-għasel. Jiena qatt ma Demaris hawn Max Vassallo, Max għal ħafna żgur mhux wiċċ ġdid. Kummedjant fuq TikTok u jsegwuh madwar 300,000 ruħ. Lan tiegħu li jitfad bis-sima fuq wiċċ in-nies jitku jieħdu gost, iħobb l-ikel, jiekol l-ikel, isajjar l-ikel, jara l-nies jieklu l-ikel, insomma, bażikament dak kollu li għandu x'jaqsam ma l-ikel tista' tgħid li Max għandu. U għandu wkoll żu jew kważi insomma. Silvio Gallia huwa Creative Manager fejn joħsib id-dera ta' numru ta' prodotti li nużaw fil-kċejjen tagħna. Plat favorit ma naħsibx li għandu, però jħobb ħafna t-tiġiġ ta' kull tip u kull għamla u jiekol kollox barra il-mandolin dawk le. Għal Silvio l-kċina Taljana tirbaħ lil kull kċina oħra u jħobb isajjar daqs kemm iħobb jiekol. They're very pleasing to the eye. Id-dizinjat sabiħ. Sabiħ, le, Dizinjat sabiħ. sabiħ. dizinjat.
L-idea tem qegħdin, il-kulur hemm qiegħed. Il-grill marks jidru ħafna fuq chicken, ġifieri tiderek dak il-naqa crispy aesthetic hemm dajsa. Yes. Forsi jonqsu naqażajra aħmar, kieku jkollna nikkritikaw, xi naqa pepper jew xi ħaġa. Ma overall hemmhekk qegħdin. Il-veġġ ukoll sabiħ hekk kif poġġewh. No, it's good, it's nice. Salzet tista' il-filling jgħat Tajjeb. tajjeb ħafna. Not too over season, naħseb m'hemmx ħafna mer, naħseb bħala seasoning. Il-kolli ngħid. Qattiġiġ b'sajra sew, tajba ħafna. Chicken breast eżatt għax normalment hemm it-tendenza li tixxotta. U tajba ħef, baqgħet tender. No, very good. Il-patata li għandna naħseb naqra too much garlic. Ma qbija. Il-garlic rebaħ naqra t-toma. Presentation sabiħa wkoll. Għandawru dawru ħalli nara 360 degrees, qed naraw il-Parma ham. Sabiħa naqa forsi over the top kuku kelli nikritika nkun naqa bissek, naqek, ma parti it's very nice, yes. Chicken breast għandna rġajna u xek. Kider isu għandu. Kors mdabel, Parma ham. Minix nara l-ħalib jien għadni, l-oat milk tiegħi. Ta' settu Forsi ġehem. qiegħed ġewwa jista' jkun għandu għattaraħ naqabjat hemm ġew forsi jista' jkun li forsi daħlu. Jista' jkun li marina il-chicken fih ukoll. Possibly, yeah. Kiku kelli ngħid ħaqan aktar seasoning, ma nafx hekk sejjer żball. Il-tiġiġa? Tieg issa jista' jkun naħa tiegħek. Kantu nira tiegħi. Jien oġbitni, tajba. Jien oġbitni wkoll leħe, ma qdarix. Tiġiġa. Tender ukoll ħafna. Ħafna tender. Il-taħlita tal-Parma hem ma tiġiġa għamlet ma tajba. Naħseb illi m'għandix bżonn daqshekk seasoning għax il-Parma hem qed tagħti. L-extra kick forsi jista' jkun. Ma tagħmilx daqshekk salset jiena personally. Ma once again jista' jkun konna unlucky milli kif diġà naqsam l-affarijiet. Jiena ma tantx nara sew, jiġifieri forsi ħadd biċċata mingħajr waqt il-biċċa fuq is-salvetta bħaltiha. Hawnhekk għandna plat interessanti ieħor, Ġad il-pieċi għandna ħafna carbs jiena. Mela, għandna risotto bit-salsettem fuq, hawnhekk għandna l-cream. 99% hemm il-ħalib ġo fih. Hemm dak l-aħmar jedna qabel ukoll. Yes, Dan hawnhekk għandu bilanċ il-kulur. Il-kulur għandu bilanċ. Jidher ukoll aesthetically jidher fresh, ma nafx għala, ma just jidher jisu sajfi. U kien hemm il-ħsieb sabiħ. Yes. Salzet forsi naqa niqas minn ma nafx forsi jiena mhux qed intomu daqshekk. Tajjeb, ta' ġifieri ma forsi niqas naqa minn toma. L-oħrajn kienu iktar. Dan għandu bżonn naqa seasoning dan il-salset. Pajela tajba ħafna. Pajela tajba ħafna. Ħafna. it-toma tal-basal jew tal-pepper. Majonez. Ankom iktar. Vera. Okay, interesting. Either li Very nice presentation, Grandiose. Presentation, maħsuba dizinjata. Plat Maltija di, very, what's the word? Isu pletter, u All right, għawnek għanna t-salzet, għanna l-burgers bil-hops. Isu xie sos. Għawnek għaw xie paste. Jew patata maċ, jew polenta. Xaktax dik għal Eżatt, il-ħalib naħseb maħdum. Alla volijat nara ġol hops, imxie tibta majonez, jew xaħġa tara jisu. L-labbijata, għafxinu. Could be. Very nice. Nipruvaw, xeħe, taħt il-burger hemm xi ħaġa. Salset. Might be a bit overly cooked, forsi. Jina l-burger kont ħanejt naqra żgħira xotta. Ukoll naqbel naħa. Flavor is there, texture is there as well. This is really good. Jina ġbitna ħafna il-taħlita mal-ħaxix. ħafna. Whatever, jekk istidnuni l-erba l-huma naċċetta l-inviti. Flej. Nofsija.
U wasalna l-aħħar biċċa, ħadna pjaċir flimkien, rajna 4 timijiet ċapaċi. Kif kieku kellek tgħidli kummenta 30 sekonda ċapaċi inti ħadtilna wisħi. Le, Overall. Kollha fuq stili differenti. Totally, ġuri tidħol fid-dettall u toqgħod tevalva. Però tajjeb li kien hemm ġuri oħra li għalmenu nisimgħu n-nies minn għamejtlu f'ħafna dettall bħali. Mela nibdew minn hemm. Jiena ħankun antipatku u għajt l-ewwel wieħed int ħalli mbagħad nispjega s-sitwazzjoni ta' wara kollox. Trid. Mela, fidejk. Mela, it-team illi rinaxxilu jgħaddi minn dan il-programm bl-aħjar bil-massimu tal-punti. So the winning team for tonight is The Goats! Well done. Bravi. It's very good. We feel like every day we need to make the best, and we try to make good food to make happy the people, and we try to contaminate this. I say no. We make one rice. We make paella. We have this. It's like rice paella, but it's not typical paella. But the flavor is you have the flavor in the food. Issa, ħanispjega x'ġara. It-tieni, iż-żewġ timijiet li jmiss ġew indaqs bl-istess punti eżatt. U allura aħna qegħdu naraw minnu it-tieni tim illi għadda. U hemmhekk jidħol ix-xef, tajjeb. Issa, ix-xef jagħti ranking mill-1 sal-4. Tajjeb, u aħna naraw skont kif irrankja x-xef il-min kien irrankja l-iktar. U allura it-tieni tim illi ħajgħaddi skont ir-ranking tax-xef tagħna huwa il-Barbecue Bros! Proset. L-lum kienet naqib, sallum. Ejwa. L-lum jisa kienet naqib. Jisek sa ma tara xinu ma l-affarijiet. Sa ma taħseb xi tittamel. Aw iżjed trabbi naqa kuraġġ ukoll issa. Konfidenza. Tħossek naqa looking forward. U hekk jibqanna tista' tgħid l-aħħar żewġ timijiet issa. Ta' min ngħidu li wieħed mit-timijiet ġab eżatt daqs it-tim ieħor mill-ġurija, però ir-ranking mbagħad varja, ġifieri wieħed mill-timijiet huwa avvanzat żgur iktar mill-ieħor. Mbagħad, ovvjament aħna nagħmlu noddu l-punti tax-xef l-10 punti illi huwa ikun se jagħti u mbagħad naraw finalment kemm ikun ħajjiġi ir-riżultat. Ġifieri llum ħabib tiegħi il-pis huwa kollu fuq rasek bħal dawn l-aħħar 3-4 programmi ma insomma. Vera, x-xef kellu. Ix-xef dejjem ir-ranking tiegħu kien deċiżiv. Li kien kollu tajjeb, però ikun hemm ċertu edges tajjeb li fliker interessanti li naraw. U fl-aħħar mill-aħħar meta jkollna nevalwaw irridu naslu. Il-team kien the underdogs. The underdogs! Relieved, vera relieved għax Kienet quite challenging. Wara l-esibizzjoni li ma tipo li ridna nagħmlu xi ħaġa ta' dak il-ħin hekk tipo. Dak close milk vera close milk minn nażlu. Kienet Ma kien challenging interessanti għax stajna kunu kreattivi. Fatt kollox on the fly, kull ma pjanajna fajna fid-dasbin. Għazu sajna ħaġa. Għanna naqal-berger, li dieta l-berger li zammina naqazajra. Ma pija, ma twasfan ukoll. Le, fil-fatt anki l-stress level naqasni ħafna tipo. Let's do it and that's it. Ramsis, Ruben, Tawanet jiddispjaċini, tajjeb, imma xaħat trid jitlef. Sewa, tistgħu tgħidu li tliftu bl-unuri wkoll għax irnexxielkom tiksbu punti mhux ħażin kien vera close, xef fidejk biex forsi ttihom is-sinjal li jtellifhom ċaġa li malaw. Jiena meta nevalwa huwa waħda mill-iktar affarijiet meta nara xef huwa l-kreattività. U tiġi ġamimlija bil-mushroom sauce awtomatikament timur fuq xi ħaġa bażika li kont niekol fin-1990s. Mela diġà morna fuq xi ħaġa mhux daqshekk kreattiva. Issa kien hemm ċertu żbalji fit-tekniċi li entom irranġaw ġew ħafna aħjar, però meta evalwajthom mal-oħrajn f'għamilha fiex kien ħażin kien tajjeb. Però xorta ma nistax ma nagħtix krettu l-ħadd ieħor li kien kreattiv mill-ewwel u kien aħjar f'ċertu dettall.
Għalek, automatikament, tazzifikaw l-ħar. Ramsis, għan emmissjak, ġbi. Kifet hossok? Fimni, aħna tħanna biex udu gost. Ekku. Ġifiri. U tajtu gost u kol, mux ħattu gost. U tajtu ikel tajjeb u kol, ħamlu għacċara. Imma irrit dejjem niklassifikaw fl-ħar mill-ħar. Ruben, għalmenu inti għati franka l-keddet li n-diħlu ħiret. Għax dejjem li l-ektibat. Għajjajtu. Memx ta' Grazie ħadna l-gost. Grazie ħafna u għalmenu għankom it-nejli jentom għankom karwax. Grazie għal-pit stop tajjeb. It-tim li sejħallina l-lum sejħu karwax grazzi għal pit stop u s-set kollu tar relish rubs għal laħam differenti kif ukoll bord biex isservi fuqha. The Malta Barbecue League jirringrazzja lil NG għall-ixkaffar fis-supermarket. Luke's Furniture tal-mejda tal-ġurija li t-tim rebbieħ barra l-5,000 sejħu miegħu id-dar. Alka Ceramics għal-platti. www.malta-farms.com għal-ħaxix frisk. U intom in-nies tad-dar tistgħu tirbħu dan il-barbecue tal-Budweiser billi tibatulna ritrattakom qegħdin issajru ibatuha fuq il-paġna tagħna. Waħna fuq wara għandna il-kontestanti li sfortunatament ħallewna jiddiskutu ma' xef u jaraw x'għamlux m'għamlux ħażin. Għax ikunu jridu jitgħallmu fim ċamlu. U aħna li nafu żgur illi issa għandna 6 timijiet finalisti u b'xi mod irridu nerġgħu inniżluhom, ġifieri naqdu magħna fil-ġimgħat li ġejjin ħalli tkunu tafu min huwa r-rebbieħ ta' The Malta Barbecue League. Għaddieħla. The Malta Barbecue League jixtieq jirringrazzja lil Azzopardi Fisheries, Bridgepoint, Golden Harvest, Fiorucci, Gato Negro, BioAqua Garden, Snow White Meat and Poultry, M. De Mayo Wise and Spirits, Ardap għall-spray tan-nemus, Bull Europe, Wellbees bil-Carrefour Products, Piscopo Gardens, Borges Oil, Wenzhou Asian Supermarket, World Marketing, Angelo Aquilina Alfridges, Pickless Butcher u Lamb Brand.